studio fejn hemm Poljo jistennini fejn il-ġimgħa ħabdejna bl-oroskopju, però llum ħanidħlu iktar fid-dettall fuq l-stones. L-stones għamlu hekk meħe. Kif inti l-ewwel nett Poljo? Dejjem ħejji dejjem ikun ippreparat għal din l-iskript dwar l-stones li xtaqt nagħmel parentesi żgħira minħabba li ukoll dan il-weekend jinserta wkoll għandna l-full moon. Il-full moon, infatti. Jiva l-full moon jaħbad ma' 13, ġifieri dan huwa full moon importanti. Hawn min it-13 u full moon qisu jibża minnhom. Jaru meħe. Però pjuttost meta inti l-qudiem nagħmlu n-numri, għax in-numri ta' qadhom flimkien. U jekk it-13 ta' qadhom jiġu four. U fiż-żodjak jew l-astroloġija, four huwa qawwa. Ġifieri l-qawwa li inti tirċievi. U fil-fatt dan il-qamar Quinta li se jibda nhar ħadd fit 13, se jagħti aspettiva sabiex jekk inti tkun fin-negattiv, eżempju ngħidu aħna irid isir ċertu ngħidu aħna tbaħħir jew tindif jew fejn ħadna. Huwa żmien utli ħafna, huwa żmien utli. Huwa żmien ukoll li per jitik iktar ngħidu aħna saħħa sabiex inti tħares lejn issa peress iż-żodjaku jkun risaq lejn it-tmiem, allura ngħidu aħna titara kif se tagħlaq iż-żodjaku. Iż-żodjaku jagħlaq taħt Pisces, allura inti tejjir ruħek f'dawn l-aħħar 4 sila li baqa'. U hawnhekk qed naraw illi l-full moon tratta ħafna enerġija l-diversi stilel fostom Aquarius, Gemini, Virgo, Sagittarius. Eżattament, dawn it-tip ta' stilel se jkollhom iktar ngħidu aħna enerġija pozittiva sabiex iwettqu l-affarijiet li jkunu jixtiequ jwettqu. L-istilel l-oħrajn iż-żgħar ngħidulhom bħal Pisces, bħal Cancer u Scorpio jkunu daqsxejn iktar ngħidu aħna. Kurzita, xina Cancer? Cancer, il-Cancer li tara inti tkun iktar ngħidu aħna qabbli fl-abilità tiegħek sabiex inti l-abilità tiegħek tkattara. Mhux taqta' lura, għax peress li inti dieħla Skorpjuna issa, Skorpjuna suppost iktar tissaħħa, imma hemm daqsxejn friction minħabba l-qamar. Għax il-qamar se jkun ftit kontra dewl ngħidulhom aħna l-istilel iż-żgħar. L-istilel kbar se jkollhom dik il-potenza ngħidu aħna iktar ngħidu aħna pożittività u jimxu, iż-żgħar irdihom iktar sforz, eżempju il-Cancer, il-Pisces, l-Iskorpjun irdihom iktar sforz fl-abbilità tagħhom. Ma m'hemm xejn li huwa daqsxejn tqil, ġifieri kollox jista' jseħħ. Bħal ma tajjeb inti dan il-full moon jiftaħ ħanajdu hekk diversi bibien għall-pożittività fejn hemm minn għadejn minn moment ta' negattività. Eżattament, jiftaħlu l-bibien sabiex hemm il-pożittività tidħol u jkompli miexi kif għadna lejn tmiem iż-żodjaku. Iż-żodjaku sa baqa' l-arba' stilel u nittamaw li kollox ikun pożittiv sal-aħħar. Interessanti immens dawn l-affarijiet li xek vera. Dejjem nuħu biexir nisma' hekk għax titgħallem. Hemm ħafna affarijiet, hemm ħafna affarijiet. Għax titgħallem. Meta nsemmu wkoll f'ħanejdu hekk f'diversi xhur ikun hawn il-birthdays ukoll. Fil-fatt dil-ġimgħa għandna Bruno Mars 53, Paul Hogan 81, Hugh Jackman 51, Sarah Ferguson 60 u Sir Cliff Richard 79. Dawn il-ħallona celebrities illi jiċċelebraw il-birthdays. Kellna l-Margaret Thatcher li ħatina 2013, Lucio Pavoretti 2007. U dal-aħħar Roger Moore. Roger Moore ukoll, ġifieri nies ċelebritajiet li kellhom il-birthdays f'dawn il-ġranet. Mela, din il-ġimgħa ħa naraw l-istilel tagħkom id-dati ideali għalikom kif ukoll il-kristalla ideali. Kun eżattament, qiegħda fil-grafik hemmhekk fil-grafik għandek kollox hemm niżel u aħna waslulhom l-oroskopju naraw sejlu. Ħanibdew naraw. L-ewwel waħda. Minn Aquarius. Aquarius. Mela, dejjem dan huwa taħt il-full moon. Mela, għal-Aquarius se jkun ifisser li inti trid timxi b'aktar għalqad sabiex iżżomm lilek iffokat aktar mis-soltu. Sabiex ma tikkommittix ċertu żbalji li forsi jistgħu jkunu ta' xi konsegwenzi imma tkattar dak li ġej u ovvjament issaħħaħ iżjed għalhekk araf sabiex inti tersaq iktar lejn affarijiet li tixtieq tilħaq. Pixxet. Għal pixxet se jkun ifisser mument ta' aktar riflessjoni aktar mis-soltu. Issa minħabba dan inti taraf aktar tikkontrolla kemm aktar lilek u ferm aktar is-sitwazzjoni li jistgħu jiżviluppaw madwarek. Waqt li ġej żmien ftit delikat lejk, imma żgur li dan taf telbu għalhekk araf. Aries. Għal Aries se jfisser mument ta' aktar konċentrazzjoni. U għalhekk issa li int suppost għandek taraf tikkontrolla aktar kemm lilek u kemm dawk ta' madwar tiegħek, dan jista' jkun aktar kalm u tranquillità sabiex inti tiddeċiedi u twettaq b'aktar ħinja. Taurus. Għal Taurus se jkun ifisser mument ta' aktar paċenzja. Dan jaf ikun tajjeb sabiex inti taraf aktar balaqal f'dak li ġej kemm fil-karriera tiegħek u ferm aktar fil-komplementa madwarek. Araf l-esperjenzi li inti akkwistajt sabiex finalment tirbaħ dak li inti tixtieq. Gemini. Għal Gemini se jkun ifisser mument li se jagħmlek aktar determinat fl-ambizzjoni personali tiegħek.
dan jaf ikun ta' sfida f'dan l-istadju immes septat minn qatt qabel inti uri aktar l-abilità tiegħek sabiex tesprimi u twassal żgur li wara int se tara s-sodisfazzjon li tant jixraqlek. Cancer. Għall-kanser hu mument aktar kontroll kemm tiegħek innissek u kemm tal-infieq fejn jekk inti s-soltku kont tkun tikkontrolla minn ċertu aspetti tal-ħajja dan issa se jinbidel kompletament. Għax minn issa quddiem dan il-kontroll titwettqu bi pjan jekk inti titkber. Leo. Għal-Leo sikun ifisser moment li qawwilek iżjed l-abilità tiegħek sabiex bekk int tara aktar il-kontroll tiegħek personali u anke tal-madwar tiegħek dan huwa perjodu li jista' jkun li inti terġa' tisbaħ f'dak li inti tixtieq. Allura issa ħejjilek sabiex tara f'dan. Virgo. Għal-Virgo se jkun moment li tara f'timxi aktar b'mass aktar maġġel fejn din issa l-qudiem inti tibda twettaq deċiżjonijiet b'aktar ħeġġa. U dan ikun ifisser li r-ritmu tal-ħajja tiegħek se jara era ġdida, era ta' tkabbir stabilità, għalhekk ara f'żomm dan il-pass. Libra. Għal-Libra se jkun ifisser moment li inti titaraf aktar taqsam il-bilanċ tiegħek, kemm għalik personali u anke għal madawk ta' madwarek, għalkemm int se tkun mitluf ħafna f'dawn il-proġetti tiegħek, xorta waħda għandek taraf twettaq dan il-bilanċ, bekk ħajtek tara aktar serenità u rifletti. Scorpio. Għal-Scorpio se jkun moment inċerf dak li inti twettaq. Dan se joħloq ftit ta' tensjoni madwarek. Hemm inti taraf, issarraf l-abilità li tant magħrufa liha sabiex bekk inti tkompli miexi determinazzjoni u tħares il quddiem f'dak li risaq lejk. Sagittarius. Sagittarius se jkun moment ta' riflessjoni aktar fl-imħabba li inti għandek fil-preżent minħabba xi ħsibiet li sejrin jgħaddulek mill-passat dan ovvjament jaf jifixklek. Xi problemi kemm madwarek u kemm madwar il-passat tiegħek ipprova għalaqhom. Ktieb magħluq huwa ktieb magħluq. U Capricorn. Capricorn se jkun ifisser li huwa moment tal-opportunitajiet u int issa titaraf taħtaf dan il-perjodu sabiex tkabbar il-madwar kollu tiegħek f'dak li inti tixtieq. Dan jista' jitwetta għax l-enerġija pożittiva li bħalissa għandek madwarek se tkun possibbli li inti tkun aktar iffokat f'dak kollu li jisaq lejk. U daw kienu l-istilel. Vera, maratona, xum. Daw kienu l-istilel li kum spettaturi għal-ġimat li ġejjin, però importanti wkoll li l-ġimgħa di ħla jkollna il-full moon. Li ħajkun bejn il-ħadd u l-tlieta. Hija xi ħaġa pożittiva. Ħafna ħafna ġifieri għalmin ngħidu aħna rrid ngħidu aħna jieħu deċiżjonijiet. Dan huwa l-moment fejn inti iktar tieħu deċiżjoni. Lum tkellimna wkoll dwar il-birthdays li minn ġimgħa l-ġimgħa ħnibdew ukoll insemmu l-birthdays ta' celebrities li dawk li għadhom magħna, dawk li għadhom ħajjin u dawk ukoll li m'għadhomx magħna. U nies jieħdu gost għax jiena pereżempju niftakar jiena fil-birthday tiegħi first July. Lady Di, il-birthday tiegħi, ċelbret oħra Pamela Anderson, dawk niftakarhom dejjem jiena, niftakarhom. U ġimgħa ħejjuhom. U dak li jkun. Paul John, grazzi li kont magħna. Namaste għax mettilekx fil-bidu, skużani. L-għalix dan huwa salut illi aħna ngħidu jienu Paul John li xulxin namaste. Grazzi għal darb oħra, grazzi intom illi.